Ostingat wara lil Chris Sajt. Kemm hu sabiħ li tkun nazzjonalist hux. Ostingat għalli ser jerġa' jkun fil-counting hall fl-elezzjoni ġenerali u din id-darba miegħu ser ikollu l-itfal tiegħu sabiex jara li l-Partit Nazzjonalista jirbaħ l-elezzjoni li jmiss. Il-counting hall li jmiss hemm inkun. U miegħi ma jkunx hemm biss it-tifel il-kbir illi ġie l-aħħar elezzjonijiet, però jkolli miegħi wkoll it-tifel iż-żgħir li daħal fiż-żgħażagħ għax għalina l-koll. Għalikom il-koll ir-rebħa li jmiss l-elezzjoni ġenerali. L-atmosfera fl-aħħar sessjoni tal-ħadd filgħodu kienet iddominata minn ftaħir kontinwu lill-Gvern u lill-Prim Ministru. Bosta deputati oħra qalu li l-Partit Nazzjonalista ser jerġa' jirbaħ l-elezzjoni li ġejja. Lill-poplu Malti fl-elezzjoni ġenerali li jmiss għal rebħa oħra favur il-Partit Nazzjonalista għall-aqwa l-rigal favur pajjiżna. Nerġa' trebbaħna elezzjoni oħra għal ġid tal-poplu Malti u għawċi kollu. Viva l-Partit Nazzjonalista! Oħrajn ftaħru bis-suċċessi tal-Gvern. Kultant ikun bil-qeda fil-Parlament u nibda ngħid aħna possibbli għamilna dal-affarijiet kollha. Aħna mhux partit on the record jew for the record, aħna partit li l-Gvern huwa rekord. Minnaħa l-oħra Franco De Bono appella lil Partit Nazzjonalista biex isir moviment, fl-istess kritika l-aġir tax-xandir nazzjonali. Għanna li dan l-aġir ikun ikkundannat, jisir fuq min isir. Speċjalment jekk ikunu qed isiru l-menti ripetuti minn diversi nies u minn setturi varji tas-soċjetà. Saħaq li mhux lest li jkomprometti d-dinjità tiegħu. Jean-Pierre Farrugia staqsa kif ftit jiem il-Gvern biddel il-pożizzjoni tiegħu dwar l-interconnector. Jiena ġejt għamilt mistoqsija parlamentari f'Settembru li għadda, ġejt antiċipat minn l-Onorevoli Evaris Bartolo. Imma il-Ministru wieġeb li jidher li il-programm qed jipproċedi sew mal-programm tal-kuntratt. Farrugia saħaq li qed jeżiġi li tingħata spjegazzjoni. Jiena ninsisti Prim Ministru li fil-estimi tal-Eni Malta ikollna dettaljatament għaliex il-pjanijiet li sa ftit ġimgħat ilu kienu jidru li qegħdin on time issa waqgħu lura. Grazzi.